Għadna ma nafux meta se nibdew nirristrutturaw il-barriers fit-toroq. Nitkellmu fuq kilometri twal u pass illi jieħu żmien. Sosna dan il-Ministru Chris Bonnet meta net news staqsa kif u meta l-Gvern se jibda jtejjeb il-barrikati fit-toroq li huma ta' periklu ferm kbir għas-sewwieqa tal-muturi. Madankollu fil-waqt li dati m'hemmx minkejja l-appelli għal dawn l-aħħar snin, il-Ministru ammetta li jrid ikollna inċident biex isir xi ħaġa f'pajjiżna. Dan għaliex f'ammissjoni tiegħu stess il-barriers preżenti kienu qed jitqisu bħala idoni fil-waqt li insista li t-toroq Maltin huma aktar siguri minn snin preċedenti. It-toroq tagħna huma ħafna iktar siguri minn dawk li kienu 20 sen ilu. Il-barriers ara, ħantik il-headline. Tajjeb, il-barriers, l-audits li kienu saru fuqhom kienu għaddew. Il-ġimgħa l-oħra ġiet miżinterpretati jien għat li huma safe. Maċ li huma safe. Għaddew mill-audits. Issa, billi għaddew mill-audits, ma jfissirx li ma nqax l-inċident u tirrealizza l-isma, you know what? Le, irdu jkunu aħjar. Net News staqsa lill-Ministru ta' Traffiku x'numri fi ħsiebu jilħaq bl-inizjattivi tar Reshaping Our Mobility, iżda Chris Bonnet qed jinsisti illi numri m'għandux u ma jistax ikollu. U ġejt kritikat għax ma tajtx numru, m'għandix problema li ġi kritikat fuq nerġa'. Qed nagħmlu skemi li huma volontarji. X'nixtieq huwa ħaġa, sa jiġri huwa xi ħaġa oħra probabbilment. Ovvjament, le, nkun onest, ma nistax ngħid kemm sa joqsu il-karozzi. Naf fil-waqt li spjega illi milli qed jgħidulu traffiku f'pajjiżna naqas, iżda jekk jinqala inċident inevitabilment it-traffiku sejħel għax il-pajjiż u liju. It-traffiku jien qed ninnota minn dak li qed jgħidu lin-nies għax irnoqgħod attent ħafna kif nitkellem, illi speċjalment bil-preżenza tal-uffiċjali ta' trasport Malta filgħodu huwa iktar mexxej. Ovvjament, jekk ħajkollok inċidenti f'ċertu postijiet strateġiċi fil-pajjiż, il-pajjiż u dak li hu u dik ħadd tiġri. Intant jidher li l-proposta li tirrinunzja l-liċenzja tas-sewqan u l-Gvern itik lura 25,000 euro għadha kemm xejn lura. Da minkejja li Chris Bonnet kien qalinna li fit 3 xhur kien se jagħmilha bil-Ministru jkollu jammetti l-falliment tiegħu. L-unika ħaġa li għad illi ridna nimplementawha fl-ewwel 3 xhur u dik vera. Ma implementajniex fl-ewwel 3 xhur. Wara 3 xhur qatt m'għandu ebda data meta din se tiġi implementata u inqas lejn min se jkun qiegħed jimmira kif irid jintroduċiha bħala proġett pilota. Dik iva kienet miżura li konna pjanati illi ndaħlu f'daw 3 xhur. Għadna qegħdin naraw eżattament li hija target crowd eżatta li għandna bżonn biex din tkun l-iktar effettiva possibbli. Di tkun ħanamilha ċara ħaġa, mhux se tkun miftuħa mill-ewwel għal kulħadd. It's going to be a pilot project. Ħalli naraw illi it-target crowd illi vera rridu noltu nkunu il-qadnja. Fadlenna naqra oħra ma ħnissandumu ħafna. Illum mhux santik dati. Mistoqsi lejn min jixtieq tal-inqas jimmira l-policy u għatax jifhem illi se jkun qed jaħdem biex jimmira lejn iż-żgħażagħ.